L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nilqgħu lill-telespettaturi u daw kollha li qegħdin isegwuna permezz ta' televiżjoni jew tal-komunikazzjoni soċjali sabiex flimkien niċċelebraw dalgħodu din l-Ewkaristija. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' Sant'Elena, qaddisa li isimha jintrabat mas-sejba ta' relikwja ta' salib. Salib li huwa tant għażiż għalina fiċ-ċentru tal-esperjenza tal-fidi tagħna, is-salib li kultant ifakkarna fit-toqol tal-ħajja ma fuq kollox ifakkarna fil-misteru kbir tas-salvazzjoni tagħna. Ejjew impoġġu dan kollu quddiem il-mulej, niftakru f'dawk mod partikolari li qegħdin isegwuna waqt li jġorru s-salib tal-mart u t-toqol tagħhom. Nibdew billi narfu ħtijietna nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox, u hekk niksbu l-ġid li wettna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien ulied Iżrael għamlu l-ħażin f'għajnejn il-mulej u servew lill-allat Balim. Telqu il-mulej Alla ta' missirijiethom li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u marru wara allat oħra minn fost l-allat tal-ġnus ta' madwarhom u bdew jadurawhom u inkurlaw lill-mulej. U telqu lill-mulej u servew lil-Baal u lil-Astarot. U xelet il-korla tal-mulej għal-Iżrael u telaqhom fidejn il-ħallelin li serquhom u bieħhom fidejn l-edewwa tagħhom ta' madwarhom. Hekk li ma setgħux iżjed jifqu lill-edewwa tagħhom. Kull meta kienu joħorġu għat-taqbit, id il-mulej kienet kontrihom bħalma kien qal il-mulej u kif kien ħalfilhom il-mulej u kellhom dwejjaq kbar. U l-mulej
kien iqajjem l-imħalfin u dawn kienu jisalvawhom minit il-ħallelin. Imma nqas mill-ħallelin tagħhom ma semgħu, anzi żnew wara alla toħra u adurawhom. Malajr warbu mit-triq li mxew fiha mis-sirjietom li semgħu il-liġijiet tal-mulej, ħaġa li huma ma għamluhiex. U kull meta l-mulej kien iqajmilhom l-imħalfin, il-mulej kien ikun mal-imħalfin u kien isalvhom minit l-edewwa tagħhom sakemm kien idum ħaj l-imħallef, għax kien il-mulej iħenn għall-qrib tagħhom minħabba dawk li kienu jaħruhom u jaksuhom. Iżda meta kien imut l-imħallef, kienu jerġgħu jitħassru u jsiru għar minn missirijiethom u jmorru wara alla toħra biex jaqduhom u jadurawhom. Qatt ma nqatgħu mill-emejjel ħżina tagħhom u mill-lebusija ta' rashom. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lil Alla. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Missirijietna ma irdux il-popli kif il-mulej kien qalilhom, imma tħalltu mal-ġnus u talmu id-drawijiet tagħhom flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Taw qima lill-idoli tagħhom li saru bħal nassa għalihom, qatlu b'sagrifiċċji li xjaten lil uliedhom subien u bniet flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Hekk tħassru bl-emejjel tagħhom u żnew bl-imġiba tagħhom, għalhekk inkorla l-mulej għall-poplu tiegħu u stmell il-wirt tiegħu flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Ħafna drabi hu ħelishom, iżda huma websu rashom miegħu, iżda hu ħares lejn l-hemm tagħhom x'kien sema' it-tnejjid tagħhom flimkien, ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Ħenjin il-foqra fl-ispiritu għax tagħhom jissaltna tas-smewiet. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq wieħed fuq Ġesu qallu Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. U Ġesu qallu, għax tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu t-tajjeb, jekk trid tidħol fil-ħajja ħares il-kmandamenti. Liema staqsih dak. U Ġesu wieġbu la toqtolx, la tiżniex, la tisraqx, la tixitx fil-falz, weġġaħ il-missierek u l-ommok, u ħobb li lajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ, jien da kollu ħaristu x'jonqosni iżjed. U wieġbu Ġesu, jekk trid tkun perfett, mur bih il-ġid li għandek, agħtih lill-foqra u jkollok teżor fis-sema, imbagħad ejja u imxi warajja. Iżagħżugħ kif sema dan telaq b'qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-ewwel mistoqsija li żagħżugħ jistaqsi lil Ġesu, jekk tiġbor fiha naħseb mistoqsija li l-kol kemm aħna nġorru fil-qalb tagħna. Mgħallem, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Min-nisrani li jaspira, li jemmen fil-ħajja ta' dejjem, li jemmen li hemm dan il-punt wara din il-ħajja, ma jistax ma jagħmilx din il-mistoqsija fil-ħajja tiegħu, ma jistax ma jġorx f'qalbu din ix-xewqa. U allura dik tiġbor xewqa li ġejja verament mill-fond tal-qalb tagħna lkoll. It-tweġiba ta' Ġesu
tkun almenu l-ewwel tweġiba ta' Ġesu hija l-isfida tal-kmandamenti, l-isfida ta' dak li hu l-iktar bażiku biex ngħid hekk, dak li nitgħallmu fil-katekiżmu fl-ewwel snin tal-katekiżmu tagħna il-kmandamenti. Żagħżugħ kważi b'ċertezza quddiem Ġesu ipoġġi lilu nnifsu u jħossu sikur jien dan ili nħarsu. Xi kultant anki aħna fil-ħajja tagħna quddiem dak li nkunu tallimna meta aħna żgħar, quddiem dak li hu bażiku fil-ħajja nisranija tagħna, kważi nħossuna sikuri, noħduh for granted. Imma dik hija sfida wkoll. L-ewwel sfida li poġġielu Ġesu hija l-kmandamenti. Huma gwida għalina fil-mixja tal-ħajja tagħna. Imma quddiem dik iċ-ċertezza Ġesu ma jiqafx hemm. U mbagħad ipoġġielu anki it-tieni sfida. U t-tieni sfida hija marbuta mad-distakk minn dak li hu materjali. Kultant aħna jkollna l-prinċipji tagħna, jkollna l-valuri tagħna, nippruvaw nagħmlu li nistgħu, imma mbagħad impoġġu il-qalb tagħna fuq ħafna affarijiet jew f'ħafna postijiet li mhumiex verament awtentiċi, li ma jippermettulniex biex b'libertà nersqu lejn Ġesu. Ma jippermettulniex li aħna impoġġu l-prijorità tagħna f'Ġesu. U allura nintrabtu ma' ħafna affarijiet li kultant taqluna, li kultant jimlewna biħsibijiet, li kultant joħolqu inkwiet bejnietna, nitkellmu fuq il-ġid materjali, fuq l-għana, kemm fostna kultant isibu ruhom f'diffikultà marbuta ma' wirt, marbuta ma' ġid li hu tiegħi bi pretenzjoni jew le, jew irridu, jew nixtiequ, kultant kemejra tinħoloq għax aħna marbutin mal-ġid materjali. Fil-fatt, quddiem it-tieni sfida li Ġesu jpoġġi lil dan iż-żagħżugħ jaqta' qalbu. Iż-żagħżugħ ma jilqax dik l-istedina. Telaq lura imma sewwet qalbu. Kemm hu sabiħ dak id-dettall, qalbu sewda. Għaliex fil-verità hu xtaq li jimxi wara Ġesu, fil-verità xtaq lil Ġesu. Fil-verità xtaq il-ħajja ta' dejjem. Fil-verità xtaq li jobdi, li jilqa, li jkun disponibbli għal dak li Ġesu irrid minnu. Imma ma rnexxilux. Għaliex marbut wisq ma' dak li hu materjali, għaliex marbut wisq ma' ħafna affarijiet li qed jieħdu l-enerġija tiegħu. Allura f'dak il-mument iċedi. F'dak il-mument ma jirnexxilux jagħmel dik il-qabża. Fil-Vanġelu parallel, dak li rajna llum huwa tal-Evanġelista San Mattew, ma fil-Vanġelu parallel ta' San Mark li rakkonta l-istess storja ipoġġi dettall li hu ħelu ħafna. Jgħidilna li Ġesu ħares lejn dan iż-żagħżugħ bħarsa ta' mħabba. Jidhirli li hija l-uniku post fil-Vanġelu fejn Ġesu jew l-Evanġelista jiddiskrivilna l-Ġesu jħares lejn xi ħadd bħarsa ta' mħabba. U proprju Ġesu jħares lejn xi ħadd f'ħarsa ta' mħabba f'mument meta lil min qed jistieden ma jilqax l-istedina tiegħu. F'mument fejn għandek żagħżugħ li għandu ċertezza mill-kmandamenti, mill-mod ta' kif jgħix, imma ma jirnexxilux ipoġġi lilu nnifsu totalment disponibbli għal mulej. U l-Evanġelista San Mark f'dak il-kuntest jgħidilna ħares lejh bħarsa ta' mħabba. Ġesu huwa dak li jibqa' jħares lejna bħarsa ta' mħabba minkejja id-diffikultajiet tal-ħajja tagħna, minkejja l-mumenti meta nirrifjutaw li nikkoperaw miegħu għal diversi raġunijiet, sforzi djufija tagħna, Ġesu jibqa' dak li kontinwament iħares lejna bħarsa ta' mħabba.
Kuti Jeżis, ċerti li l-missier tagħna fis-smewiet huwa Alla ta' mħabba bla qis, ejjew irresqu qudiemu bil-fiduċja dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex tgħix u tħabbar b'mod ċar u sempliċi il-valuri tal-liġi ta' Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull bniedem li hawn fid-dinja sabiex iħossu maħbub minn Alla personalment. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għaż-żgħażagħ biex jilqgħu bil-ferħ is-sejħa li l-mulej jagħmlilhom biex jimxu warajh aktar mill-qrib. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal komunità nisranija li tinġabar u li segwi anki din l-Ewkaristija sabiex bix-xhieda ħajja tal-fidi tagħha tkun għajn ta' vokazzjonijiet ġodda. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha sabiex il-mulej ikun għalihom sinjal ta' tama. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jew fil-qalb tagħna nrisqu it-talba tagħna lill-mulej. Isma' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina li ma ndawrux ħarsitna minn fuqek imma li nibqgħu mixja warajk il-jiem kollha ta' ħajjitna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna int tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li intbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħob srat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14, l-isfijiet tagħna Charles, Anton, Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebħa u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna int tamilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin lejh.
noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar il-Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik isma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfridna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak, imbirk inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija u San Giuseppe ippreżentaw l-Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat tal-btana, Ġesu l-twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwiħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijak imbirk inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet tad-dmugħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. All-irwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina.
Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana min-isla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddiso Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek li libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult u mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Sant Elena, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisim protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makolata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.